Hej, illum ħanaqraw storja mis-sensiela li jisimha Emma u Arturo. Storja jisimha Il-Kejk u miktuba minn Marija Farrugia. Tista' tgħid li Emma u Arturo kienu jaqblu f'kollox. Fuq liema u l-isbaħ ktieb, l-isbaħ film, x'għandhom abtit jagħmlu fit-tmiem il-ġimgħa, kollox. Imma kien hemm ħaġa li kienu jaqblu fuqha iktar minn affarijiet oħra. L-itjeb deżerta fid-dinja kollha kienet il-kejk taċ-ċikkulata li kien jaf jagħmel Maurizio, il-kokk tal-palazz. Kejk taċ-ċikkulata b'ħafna karamella fin-nofs u miksi kollu ċikkulata radba b'ħafna biċċiet ta' aktar ċikkulata mferxin fil-wiċċ. Tajjeb wisq. Il-ħasra kienet li Maurizio ma kienx isajjar dan il-kejk ta' spiss, imma f'xi okkażjoni speċjali biss. Darba fost l-oħrajn, Emma saret taf li fil-palazz kien se jsir festin għal xi nies importanti. Iżda kien festin li hi ma setax tattendi. Emma xejn ma nkwitat, għax dawn l-okkażjonijiet fejn kien ikollha tilbes pulit u ġġib ruħha bl-iktar mod perfett possibbli xejn ma kienu jogħġbuha. Inkwetat biss x'insaret taf li bħala deżerta Maurizio kien se jagħmel il-kejk taċ-ċikkulata. Imħasba marret fil-kamra tagħha biex tgħid kollox lil Arturo. Mhux sew ħej, il-kejk favorit tagħna u ma jmissniex biċċa, għal Arturo mbaqbaq. Veru, qablet miegħu Emma, tridx nilbsu ta' xi ħadd importanti u mmorru l-ikla xorta waħda. Komplit tgħidlu wara li ħasbitha ftit. U kif tista' lili, kelb, tlibbisni ta' xi mexxej jew prinċep ħabib tar-re u r-reġina. Naħseb jindunaw mill-ewwel bis-sigriet tagħna x'kull waħda, weġiba Arturo. Veru, kellha bil-fors taqbel miegħu Emma. Jien kieku għandi pjan ieħor għal Arturo. Ħa ngħidlek x'nagħmlu. Il-kejk Maurizio dejjem frisk jagħmlu u jkun lest ftit qabel jibda l-festin. Kif naraw lil kejk lest, jien nibda ngħajjatlu mill-bitħa ta' ma' ġenb il-kċina u int idħol inkiss uħudu. X'taħseb? Jien naħseb li inti veru kelb intelligenti, qaltlu Emma hekk kif qabditlu wiċċu b'idea it-tnejn u bdiet tfisset fih. Arturo kien jieħu wisq gost meta Emma tibda tfisdu hekk u ma setax jieqaf iferfer dembu jbus lil Emma bil-ferħ u l-eċitament. Dakinhar tal-festin, Emma u Arturo għadu attenti għal dak li kien qiegħed jiġri. U hekk kif kienu ċerti li l-kejk kien lest, Arturo ħareġ fil-bitħa u fleħen qisu tar-reġina beda jgħajjat: Maurizio, Maurizio, isma' waħda jekk jogħġbok. Maurizio tilaq kollox minn deħ u ħareġ jaġġel fil-bitħa. Dan ftit iħares lemmu l-hawn, iżda ħlif lil Arturo rieqed fuq siġġu ma rax. Ħakk tnejn rasu u reġa' daħal ġewwa biex jibda jipprepara l-ħaxix u l-laħam qabel ma jkompli jsir aktar ħin. Sa dan it-tant, Emma kienet ħatfet il-kejk minn fuq il-bank tal-ċina u telqet tiġri bih ġo kamrita. Sakemm waslet għal naqra ma ratix waħda mis-sefturi, imma rnexxielha tistaħba wara purtiera eżatt fil-ħin. Imbagħad bil-fixla għal naqra ma tgerbiġ fit-tapit, imma b'xi mod irnexxielha twassal il-kejk sa kamrita qawwi u sħiħ. Arturo ma damx biex wasal fil-kamra wkoll, għax beda jinkwieta li Emma tikol il-kejk kollu mingħajr ma tħallilu biċċa. Allura issa x'taħsbu ħajġri? Ħajinqabdu li serqu l-kejk? U jekk jikluh kollu, il-mistednin x'ser jiklu? Ejja nkomplu naqraw u naraw.